Jekk il-Partit Laburista jingħata il-fiduċja, pajjiżna jibqa' l-aqwa għas-snin li ġejjin. Għal dan il-Prim Ministru u mexxej Laburista waqt attività imtella miż-żgħażagħ Laburisti fir-Rabat fejn qal kif l-entużjażmu huwa kruċjali biex naraw fejn nirridu nieħdu lil pajjiżna. Dan anke fl-isfond ta' kriżi internazzjonali fejn minkejja dan f'Malta bqajna stabbli b'saħħitna u noħolqu opportunità minn kull sfida anke frott l-ekonomija b'saħħitha. Appella kif huwa kruċjali li lil dawk li għadhom indeċiżi nikkonvinċuhom inresquhom lejn il-Partit Laburista u nispjegawlhom il-proposti. Ħbib tiegħi ejja ħalli flimkien kull sekonda li fadal naħdmu bis-saħħa, naħdmu biex nibqgħu nikkonvinċu, naħdmu biex il-ħolma tal-istudenti nagħmlu għall-proġett tagħna, l-ħolma taż-żgħażagħ, il-ħolma tal-familji, il-ħolma tal-pensjonanti, il-ħolma tal-ħaddiema nagħmluha il-proġett tagħna. Ejja ħanibqgħu nġibu id-differenza pożittiva.